Diċembru 2019, eżatt sentejn ilu, ix-xahar li fih il-ħajja tagħna lkoll inbidlet kompletament. Kien f'Diċembru ta' sentejn ilu ftit jiem biss qabel il-bidu ta' sena ġdida meta bdew jaslulna aħbarijiet xejn sbieħ miċ-Ċina ferm il-bogħod minn Malta, iżda xorta ta' tħassib. Fiċ-Ċina fil-fatt kien feġġ virus qattil li beda jinkwieta lill-esperti tas-saħħa madwar id-dinja kollha. Eżatt sentejn ilu il-belt Ċiniża ta' Wuhan minn fejn oriġina il-COVID tpoġġiet f'lockdown filwaqt li d-dinja baqgħet għaddejja bil-festi tal-ewwel tas-sena qisu xejn mhu xejn biex imbagħad sal-aħħar ta' Jannar 2020 l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa iddikjarat stat ta' emerġenza globali. F'Jannar 2020 ġew reġistrati l-ewwel żewġ każi fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja u kien proprju minn dan il-pajjiż xarejn wara li waslu l-ewwel każi anke f'pajjiżna. Fil-fatt, fis-7 ta' Marzu 2020, tifla Taljana u żewġ adulti li kienu btala fi Trento instabu pożittivi malli rritornaw Malta. Kien f'dan il-punt meta bdew jiżdiedu l-pazjenti fl-isptar ingħalqu l-ajruporti u ddaħħal lockdown parzjali b'diversi ħaddiema jaqilbu għat-teleworking. Dak iż-żmien ħafna ħasbu li din kellha tkun kwistjoni ta' ftit ġimgħat, iżda konna żbaljati. Id-dinja waqfet, tħassru l-kunċerti, tħassru l-festi, l-Olimpjadi u l-kampjonati tal-Euro 2020 ġew posposti u f'Malta kellna l-ewwel vittma fil-bidu ta' April ta' sena ilu. Il-pandemija ġabet magħha daqqa ekonomika enormi u kien għalhekk li fis-sajf tal-2020 ittamajna li tinqaleb il-folja. Konna mqarqa, effettivament spiċċajna dħalna fit-tieni mewġa tal-COVID-19. Tant li fil-ħarifa il-bars inżammu magħluqin u l-miliet ma kienx dak tas-soltu. Mal-bidu tal-2021 ħsibna li verament stajna neħilsu mill-COVID. Wasal il-vaċċin, in-nies bdew jitlaqmu, iżda waslet ukoll it-tielet mewġa tal-coronavirus minħabba diversi varjanti li bdew ifeġġu. Bil-każijiet sa Marzu ikomplu jisparaw il fuq. Ġunju 2021, ix-xahar li fih mill-ġdid der xaq ta' tagħna. Kellna sajf li offra festa ta' futbol, segwejna l-Olimpjadi. Ħafna ma ddejqux jerġgħu jibdew jivvjaġġaw. Il-vaċċin kien ġab tama ġdida, għalkemm ftit wara bdejna nisimgħu li lanqas dan ma kien biżżejjed u kienet meħtieġa t-tielet doża magħrufa bħala booster. Illum sentejn wara qed naraw li għadna qed nikkumbattu pandemija li ġabet magħha varjant ġdid li jinfirex b'saħħa akbar, il-varjant Omicron. Fil-waqt li f'pajjiżna fil-jiem tal-festi litteralment splodew il-każi ġodda ta' coronavirus, fatt li qed iħasseb mhux ftit lill esperti tas-saħħa tagħna u li jitfa' piż ġdid fuq il-frontliners li ilhom 24 xahar jikkumbattu din il-kriżi medika. Il-verità hi li l-COVID-19 ġab miegħu pandemija li kienet bħal maltempata fuqna wkoll. Kollox inbidel, l-affarijiet li konna nieħdu ovvji ma stajniex nibqgħu nagħmluhom. Li tgħannaq lill-eżiż tiegħek, li tissoċjalizza u tiltaqa' man-nies b'mod liberu, li ssifer u tiċċaqlaq minn post tal-ieħor. Spiċċa kollox u spiċċajna nixxenqu u nixtiequ dak kollu li dejjem ħadna for granted. Bit-tama li xi darba kemm jista' jkun malajr dan l-awċ jgħaddi minn fuqna u nqumu għal kapitlu ġdid fl-eżistenza tal-pjaneta tagħna. Min jaf forsi l-miliet li jmiss inkunu tassew qed niċċelebrawh b'mod normali.